F'diskors ta' aktar minn nofsija jitkellem il-bidu sal-aħħar fuq l-inkjesta, il-kap nazzjonalista Bernard Grech infex f'ħafna tajjir u għajjat u mbagħad qal li Malta inazzjon biss meta jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-gvern. Malta nazzjon! Il-Partit Nazzjonalista! F'attività politika f'Birkirkara spikka t-tislim lejn esponenti nazzjonalisti marbuta mal-passatu li għadhom parti integrali mill-Partit Nazzjonalista. Mhux biss issemma Lorenz Gonzi, imma anki Tonio Fenek u Simon Busuttil. Kif aħna kburin bil-kapijiet kollha tagħna għandna magħna wkoll lil Simon Busuttil, imma nsellem ukoll lil Tonio Fenek. Qabel Bernard Grech tkellem ukoll l-ex viċi kap David Agius li kien fit-tmexxija waqt il-ġlied biex tqaċċa tsieħbu Adrian Delija u dan sellimlu iżda qabel rid isellem anki lil Beppe Fenek Adami u lil Michael Fenek Adami, tal-ewwel membru tal-Blue Heroes li neħħew lil Delija u tal-aħħar jakkumpanja lil Kaza u jorganizza l-loġistika tal-partit u jgħin fl-attivitajiet ta' Repubblika. Grazzi l-Beppe u grazzi wkoll il-Michael, grazzi Adrian Delija. Magħna wkoll l-ex kap tal-partit Simon Busuttil. Grazzi Simon. Unkomplu nibnu flimkien ma' David Kaza. Wara li David Agius sellem lil Kaza beda jgħid biex ittu minn Mezzola ituħlilu ħalli anke l-partit ta' Bernard Grech iġib it-tielet siġġu. Flimkien magħha ejja nassiguraw li ntellaw it-tielet siġġu għall-Partit Nazzjonalista. Mezzola li tkellmet eżatt wara Agius irringrazzjatu tal-Wan. Li jivvutaw il-Wan lilu jkomplu fuqek. Fid-diskors ta' Mezzola spikkat l-aggressività bi kliem li diġà kienet qalet. Ma nħalluhomx fejk, temnuhomx u tħalluhomx. F'Birkirkara l-Partit Nazzjonalista qal li jrid ipinġi l-mappa tal-lokal bil-kulur blu. Biex wara 8 ta' Ġunju ikonna f'Birkirkara Sindku Nazzjonalista. David Agius żied jgħid li l-partit jiġi qabel kull ħaġa oħra. Il-partit l-ewwel! Lejn l-eluq tiegħu Bernard Grech talab lin-nies jivvutawlu u qal li bla dubju se jsir Prim Ministru billi l-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern. Bla dubju imbagħad mill-gvern